Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jgħid li mhux imdejjaq bis-sitwazzjoni fil-partit għax skontu għandu l-għażliet din kienet ir-reazzjoni tiegħu għal fatt li ħadd mill-grupp parlamentari tiegħu stess ma kien lest joqgħod viċi kap tiegħu. Tradizzjonalment il-kariga numru 2 fil-Partit Nazzjonalista kienet tiġbed interess kbir. Fiha servew politiċi ewlenin tal-Partit Nazzjonalista iżda llum ħadd mill-grupp parlamentari tal-Oppożizzjoni ma kien lest jitfa' ismu biex iservi fiha. Bernard Grech qed jipprova jagħti l-impressjoni li din ftit li xejn għamlitlu differenza. Dejqetek li ħadd mill-grupp parlamentari ma jrid joqgħod viċi kap tiegħek? Għas xejn? Għandna għażliet. Il-verità iżda li fid-Dar Ċentrali kien hemm tħassib mhux żgħir fuq il-fatt li ħadd ma kien interessat. Alex Perici Kalaxxone li s-sena li għaddiet tneħħa minn kariga fl-Eżekuttiv biex kif ingħad il-Partit Nazzjonalista jiġġedded esprima l-interess fl-aħħar nofsija biex bekk għall-inqas il-partit kellu kandidat wieħed. Dak li ta' ċans biex fil-Partit Nazzjonalista jitlu nies ġodda issa se jieħu t-tieni l-ogħla kariga wara l-ikbar telfa elettorali. Iżda Bernard Grech m'għandu l-ebda spjegazzjoni għal dan in-nuqqas tal-interess fil-partit u minflok daw l-attenzjoni fuq il-Partit Laburista. Ma uġibtniex l-ewwel dejqetek il-fatt li ħadd mill-grupp parlamentari. Ħadd mill-grupp parlamentari ma tifha' ismu. Mela intkom taħsbu li l-affarijiet isiru kif jaħsbu biss il-Partit Laburista. Kif isiru? Miftuħ kif isiru l-affarijiet. Ħadd ma tifha'